1360 it-total ta' vittmi mill-coronavirus, il-każi ta' Mart issa telgħu għal 60,000. F'ġurnata waħda biss, 242 mietu kaġun tal-COVID-19, l-aktar ġurnata li ħallit vittmi minn mindu faqqa l-coronavirus. Huma dawn iċ-ċifri xokkanti li jitfgħu dawl fuq ir-realtà li qed tiffaċċja d-dinja kaġun ta' dan il-virus illi feċċ lejn l-aħħar ta' Diċembru u li ftit hawn tama li jista' jinstav vaċċina lieh f'temp ta' żmien qasir. Diversi pajjiżi qed jieħdu miżuri stretti biex jippruvaw iwaqfu l-firxa ta' din l-influenza. L-Awstralja estendiet għal ġimgħa oħra l-projbizzjoni fuq nies ġejjin miċ-Ċina. L-awtoritajiet f'Hong Kong iddeċidew li jipposponu avveniment internazzjonali tar-rugby anke hawn bħala prekawzjoni. U fil-Vjetnam, il-belt ta' Son Loy tinsab taħt kwarantina wara li feġġew 5 każi ta' coronavirus. Il-kwarantina seddu madwar 20 ġurnata. Intant fl-Italja ċiniżi li kienu qed jinżammu fi sptar f'Ruma l-osservazzjoni wara li kienu ttestjaw pożittivi ġew kollha rilaxxati mill-awtoritajiet tas-saħħa u ma kienu ilhom 14-il jum taħt għajnejn it-tobba. Fl-istess waqt sar magħruf li ħadd mill-lukandi tal-kapitali ma rid jaċċetta lil dawn iċ-Ċiniżi u kellhom anke problemi biex jaqbdu taxi għaliex it-Taljani għadhom qed jibżgħu.